Il-kellim ta' Joseph Muscat u esponent laburista Manuel Kuxkiri fetaħ attakk fuq il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija u sejjaħlu bħala limitat u li jrid idaħħaq. Manuel Kuxkiri għal dan meta kien qed jitkellem fil-programm tiegħu ta' kull ġimgħa fuq l-istazzjon tar-radju tal-Partit Laburista, is-Super One. Bat il-kap tal-Oppożizzjoni. Sada jew irid idaħħaq, jew verament limitat kif naħseb li hu. Fl-istess programm, Manuel Kuxkiri għamel elogju lill-Ministru Konrad Mizzi u li Chief of Staff tal-Prim Ministru, Keith Schembri, li nqabdu b'kumpaniji fil-Panama u qal li Konrad Mizzi u Keith Schembri huma lejra tan-nazzjonalisti. Tistgħu iddumu taqbdu ma' Konrad Mizzi u ma' Keith Schembri kemm tridu. Konrad Mizzi u Keith Schembri huma lejra tagħkom. Poġġewkom għal frisk fl-elezzjonijiet huma strumentali biex il-pajjiż jagħmel qabża l quddiem u għalikom dawn it-tnejn in-nies ifissru snin twal għalikom fuq il-bankijiet tal-Oppożizzjoni. Għalhekk tridu teħilsu minnhom il-Konrad u l-Keith. Fl-istess programm il-kellim ta' Joseph Muscat, Manuel Kuxkiri, sejjaħ lill-ġurnalista Daphne Caruana Galizja bħala dik iċ-ċittadina Maltija li ħallitna 3 xhur ilu. Kien il-jum tal-ħadd ta' xi ġimgħat ilu. Fej qal li l-pulizija ma kellha l-ebda interess issolvi l-qtil makabru brutali ta' dik iċ-ċittadina Maltija li ħallitna xi 3 xhur ilu. Din mhijiex l-ewwel darba li l-kellim ta' Joseph Muscat, Manuel Kuxkiri, uża lingwaġġ degradanti u dispreġġattiv fil-programm tiegħu fuq l-istazzjon tal-Partit Laburista, is-Super One.